Aktar deputati tal-Partit Nazzjonalista spiċċaw mhux kapaċi jsemmu pajjiżi li qed jgħinu fil-qasam tal-enerġija bħal mod tagħmel Malta. L-għajnuna tal-Gvern Malti hija l-unika waħda tat-tip tagħha fl-Ewropa hekk kif il-poplu Malti għawġi biss mhux qed jintlaqat mill-logħli fil-kontijiet tal-enerġija u bekk baqa' jara stabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija. One News reġa' staqsa mistoqsija sempliċi, dik li jissemmew 3 pajjiżi fejn fihom qed tingħata għajnuna mill-Gvern dwar il-kontijiet tad-dawl u l-fuels. Għal din il-mistoqsija deputat nazzjonalista Ryan Kallus li fl-aħħar xhur spiċċa telef il-portafol tal-enerġija spiċċa jitbissem biss flok iwieġeb. Fatt li ma semmejt l-ebda pajjiżi ċertifikat konferma li ma wħadd qed bħalma tien il-Gvern lef l-Ewropa. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Enerġija Market Nisammut mhux biss ma kienx kapaċi jsemmi pajjiżi oħra li qed jagħmlu bħal Malta, iżda bħal donnu xejjen l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern. Il-kwestjoni mhijiex biss il-fatt li l-Gvern qed jagħti sussidi fuq il-prezzijiet tal-gass u tal-elettriku. Intant id-Deputat Nazzjonalista Joe Giglio kellu jammetti li l-ebda pajjiż fl-Unjoni Ewropea mhu jgħin lin-nies u lin-negozji daqs Malta. Ma hemm ebda pajjiż. 3 pajjiżi li m'għolewx il-prezzijiet tal-enerġija fihom. Ebda pajjiż li jussussidja l-fattu mhux li l-Gvern qed jissussidja l-kontijiet tad-dawl tal-ilma. Il-Gvern qed jissussidja bit-taxxi tagħna. Viżibbilment mifxul erġajna staqsejnieh u Joe Giglio ma kellux għażla ħlief li jammetti l-fatti. Ma tistax issemmi li 3 pajjiżi. Hemm ebda pajjiżi.